Kull kuridur u kantuniera huma miżawda brikketzi ta' diversi sekli u inkwilini la sas-sena l-oħra kienu għadhom joqogħdu f'din il-villa meraviljuża. Villa Guardamangia hija l-villa li ospitat lir-Reġina Elisabetta fi żmien meta kienet għadha prinċipessa. Iżda l-istorja wara din il-villa tmur lil hinn miżjarat tal-prinċipessa f'pajjiżna. Kenneth Gambin, il-kap tal-Operat ta' Heritage Malta, spjega li fil-verità ftit li xejn nafu x'kien jiġri f'din id-dar. Il-post kien privat sas-sena l-oħra. Ġifieri l-informazzjoni kienet tal-familja, il-ftit li kien hemm. Hawnhekk kien abitat sas-sena l-oħra, kienet toqgħod waħda mara waħda, informazzjoni m'għandniex. Però hemm riċerka għaddejja, diġà bdejna nsibu xi affarijiet fl-atti notarili u f'arkivi oħrajn illi bil-mod il-mod nibdew naqdu l-istampa. Minkejja l-istat ta' telqa li tinsab fija l-villa għadha tiġbed lajn b'mod speċjali l-fdalijiet tal-pont fuq il-ġnien. Il-binja hija importanti minnha nnifisha. Hija skedata minħabba l-importanza tagħha storika u kulturali, apparti il-preżenza li kien hawn tal-Prinċipessa Elisabetta. Ovvjament waħda mill-post l-iktar ikoniku huwa il-passaġġ elevat li kien hemm fil-ġnien. Dak naħseb huwa l-iktar ħaġa li tispikka f'din il-binja għad li llum pratikament m'għadux hemm. Però żgur jerġa' jiġi rikostruit ħalli nistabilixxu l-atmosfera ġenerali li kien hemm fil-ġnien. Il-villa hija preżentament magħluqa għal pubbliku, iżda membri ta' Heritage Malta kellhom l-opportunità esklusiva li jaraw u jmissu bidejhom il-meravilli ta' żmien ilu. Gambin spjegalna li l-villa għandha bżonn dawra li ma bħala, imma jinsab fiduċjuż li fis-snin li ġejjin din il-villa tkun tista' titgawda mill-pubbliku. Diffiċli għalissa ngħidu meta ħajkun miftuħ għall-pubbliku ġenerali. Il-proċess huwa twil, il-ħsarat bżonnijiet hawnhekk huma kbar u allura dan huwa proċess li ħajjieħu numru ta' snin.